Beda l-proċess sabiex pajjiżna jkollu t-tieni interconnector b'investiment ta' 170 miljun euro. Dan ħabritu l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli f'konferenza tal-aħbarijiet mit-Terminal Station tal-Enemalta fil-Matab ftit tas-sigħat wara li din id-deċiżjoni ġiet ikkonfermata f'laqgħa tal-Kabinet immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela. Il-Ministru Dalli stqarret li l-introduzzjoni ta' dan it-tieni interconnector ser tara tnaqqis fl-emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju ta' 58%. Hija spjegat li issa ser isir studju tal-qiegħ tal-baħar sabiex tkun ippjanata r-rotta minn tarf sa tarf tal-interconnector. Qalet li sabiex jinbena dan il-proġett ser tkun qed tinħareġ sejħa għall-offerti. Qalet kif dan it-tieni interconnector ser isaħħaħ il-grid nazzjonali b'tali mod li dan ikun aktar b'saħħtu u jipprepara għal investimenti akbar fl-enerġija rinnovabbli. L-Inġinier Jonathan Sherry qal qed ikun previst li fuq medda ta' 6 snin ser ikun hemm żieda fid-domanda ta' 21%. Qal kif kien hemm bosta konnessjonijiet ma' pajjiżi differenti li ġew studjati fosthom interconnector mat-Tunezija jew mal-Greċja. Madankollu jidher li interconnector b'alternating current minn Ragusa fi Sqallija huwa l-għażla naturali. Qed inti tagħmel cables itwal, ir-riski jitwalu, kemm f'dak li huwa spejjeż, kemm f'dak li huwa operat, kemm ir-riskju li jintlaqat taħt il-baħar. Allura l-għażla ta' Ragusa hija l-għażla naturali għall-interconnector li jmiss. Il-Ministru Dalli spjegat kif sar studju li kkonkluda li sabiex il-pajjiż ilaħħaq mad-domanda li ser ikollu fis-snin li ġejjin irid ikompli jinvesti f'dan il-qasam u dan permezz ta' interconnector dirett ma' stazzjon f'Ragusa fl-Italja. Qalet kif fil-waqt li jekk wieħed iħares bejn l-2014 u l-2018 kien hemm żieda fid-domanda ta' 18%, dan l-interconnector ser ikun qed jipprepara lil pajjiżna għaż-żieda fid-domanda għall-enerġija li ser jesperjenza. Qegħdin nipprevedu li din id-domanda ser tikber għaliex l-ekonomija ta' pajjiżna ser tkompli tikber fis-snin li ġejjin mod partikolari wara l-Covid u anke għaliex dan il-pajjiż issa miexi fit-triq lejn l-elettrifikazzjoni fejn jidħlu l-vetturi u anke proġetti ta' shore to ship. Allura rridu li pajjiżna ikun ippreparat għal dawn l-affarijiet imma wkoll biex f'dan il-pajjiż ikollna l-opportunità li jkollna proġetti ferm akbar ta' enerġija aktar nadifa.